Kif komplu l-ġuri kontra s-sajjida Anthony Buġeja u l-isqalli Piero Di Bartolo fil-qorti semma kif il-vittma kellu teddida li l-lanċa li kien imexxi kienu se jaħarqu ilu. Anthony Gruppetta, direttur ġenerali tas-sajd dakinhar li kien seħħ il-tit ta' Albert Brian Rosso fl-2005, spjega kif kienu ċemplulu biex jaraw jekk il-vittma kienx fit-torri ta' San Luċjan u malli ma sabuħx iċċekkjaw il-filmati tas CCTV fejn il-vittma der jitlaq mill-post. Gruppetta qal li Rosso kien is-sit tal-lanċa tas-sajt bl-isem Desire u qal li l-vittma kienet ikollu diżwid kbir mal-kaptan tal-bastiment Sebastiano Lupo sakemm daħal imbagħad fix-xena Anthony Buġeja biex jieħu n-nofs tal-investiment fil-lanċa li kellu Lupo. Ix-xut qal li Rosso kienet jgħid li Lupo kien għeddu li se jerġa' jiġi lura Malta u jaħraqlu id-dajsa. Fis-seduta tal-erba' għal ħafna ħin il-ġurati ma kinux preżenti fl-awla hekk kif ġew diskussi punti legali tekniċi dwar x'jistgħu ma jistax jingħad quddiem il-ġurati. Wara aktar minn satejn ta' battibekki bejn id-difiża u l-prosekuzzjoni, l-uffiċjal tal-forensika Antoine Fenech esebixxa xi ritratti ta' residenza ta' Buġeja fejn allegatament inqatel Albert Brian Rosso. Ir-ritratti kienu ta' diversi kmamar kif ukoll il-garaxx ta' residenza li tinsab f'Marsa Xlok. Għal dan il-ġuri li mistenni jkompli l-ħamis huma msejħa madwar 30 xhud u fejn persuna ma tkunx tista' tattendi għal diversi raġunijiet se tinqara x-xhieda li kienu ta' waqt il-kumpilazzjoni. Il-ġurija tikkonsisti minn 8 irġiel u mara.